Kliem il-Ministru żgur ma jserraħx moħħ il-ġenituri. F'nifs wieħed jgħid li mas-sena l-ġdida se jkollu biżżejjed għalliema tal-Malti u l-Matematika. Imbagħad jgħid li hemm nuqqasijiet. Bartolo kien qed iwieġeb domandi ta' Net News hekk kif issa ninsabu anqas minn 3 ġimgħat tal-bidu tas-sena skolastika. Fejn għandna xi nuqqasijiet qed niddiskutu anke mal-Malti Union of Teachers kif nelbu din l-isfida. L-MUT qalet li hemm bin-nieqes da mhux vera? Dana huma dettalji importanti ħafna li wieħed irid jara sewwa il-klassifikazzjoni kif saret ta' kif ġew mqasmin il-klassijiet u kif saret it-timetable. Pressat b'aktar domandi, il-Ministru tal-Edukazzjoni xorta ħalla ħafna dubji dwar in-numru ta' għalliema fl-iskejjel tal-Gvern. Dejjem jibqalek dik il-question mark ta' mal-ftuħ tas sena skolastika jekk l-arranġamenti li għamilx in-numri li ħdimx bihom għadhomx hemm jew le. Il-President tal-MUT Marco Bonnici ilu xhur sħaħ jinsisti li fl-iskejjel hemm nuqqas kbir u inkwetanti ta' għalliema u LSEs. Ħafna mill-istudenti se jibdew is-sena skolastika tagħhom fl-aħħar ġimgħa ta' Settembru. Dan jgħod ukoll l-iskejjel post-sekondarji kif ukoll l-università.